jiena se nkun hemm. Aħna soldati tal-azzar ta' veru u mhux ta' Facebook biss. Dan huwa l-appell li għamlet fuq il-medja soċjali Michelle Muscat, il-mara tal-eks mexxej tal-Labor Joseph Muscat. Fil-fatt, minkejja illi l-Prim Ministru Robert Abela qed jgħid lil partitarji tal-Labor u s-segwaċi ta' Muscat biex jibqgħu ix-xogħol. Michelle Muscat inaqdet ma' sejħa ta' Manuel Kuxkiri, Jason McAuliffe u Charlon Guder biex nhar it-tlieta filgħodu il-partitarji jingħaqdu quddiem il-binja tal-qorti kif ir-raġel tagħha se jitressaq quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello akkużat bi frodi u ħasil ta' flus fost oħrajn. Fl-aħħar jiem NetNews staqsal il-President tal-Labor Ramon Attartu lill-Membru Parlamentari Ewropew Laburista u ħabib ta' Joseph Muscat Alex Agius Saliba jekk se jkunu qed jattendu għal din il-laqgħa ta' solidarjetà favur Joseph Muscat biss. Il-tweġiba ta' Attart kienet illi m'hemm l-ebda qasma fil-Partit Laburista u lin-nies iridu jwieġbu billi jivvotaw fil-waqt li surrealment saħet illi Michelle Muscat mhux tħeġġeġ lin-nies jattendu. Aħna iva qegħdin magħhom it-tnejn għax aħna inħeġġu lin-nies sabiex jivvutaw fit-8 ta' Ġunju. L-appell tiegħi biex ma naqgħux. Le-Sinjura Muscat qalet l-istess. Fatt skorrett tal-kollox kif għal aktar minn darba Muscat sejħet lin-nies biex jingħaqdu magħha. Agius Saliba min-naħa tiegħu insista li qatt ma staħa ikun ma' ġenb Joseph Muscat. Ġamilt il-mistoqsija tiegħek u ħankun qiegħed inwieġbek m'għandi l-ebda problema. Il-Partit Nazzjonalista iffissat fir-retorika ta' nhar it-tlieta li ġej. Isu l-unika target li għandu f'din il-kampanja elettorali hija ismieħ fil-qorti ta' nhar it-tlieta li ġej. Jiena kif dejjem għamilt appellajt u nkompli nappella għal paċi, għat-tranquillità, għas-serenità, dik hija l-prijorità tagħna. Ma taqbel magħha jew le? Qatt ma ddejjaqt illi nidher spalla mal-eks-Prim Ministru Joseph Muscat. Fil-waqt li sostna illi ma jistħix mill-passat tal-Labor, imma sal-aħħar baqa' ma qalx jekk hux se jattendi għall protesta ta' tlieta. Ma wieġebniex jekk taqbilx jew le. Francesco Catania, NetNews.